Fil-Ministeru għall-Ġustizzja Soċjali ġie firmat ftehim soċjali ieħor li se jissarraf finanzjament ta' 50,000 euro fuq medda ta' 3 snin għal fondazzjoni Midla mad-Dawl. Din il-fondazzjoni ilha waqfa 27 sena u tipprovdi programmi soċjali u umanitarji lil priġunieri u l-familji tagħhom biex tgħinhom jintegraw lura fis-soċjetà wara li jkunu skontaw is-sentenza. Fl-istess waqt isservi ta' shelter permezz ta' żewġ residenti f'Bormla li fi snin li ilhom għaddejjin taw kenn lil aktar minn 100 persuna. Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni, George Busuttil, spjega li l-aktar problema li jiltaqgħu magħha f'dawn is-sitwazzjonijiet hija li wara li persuna tkun skontat sentenza l-ħabs tispiċċa bla saqaf fuq rasa. Għal dan hemm ħafna raġunijiet, imma l-aktar komuni hija li l-familja ma tkunx lesta taħfer u tilqa' lura lill-priġunier. Hemmhekk mhux biss importanti li nipprovdu post fejn joqgħod saqaf fuq rasu, imma importanti u dan qed nagħmlu aħna li min qabel joħroġ mill-ħabs, jekk jista' jkun, nibdew naħdmu mal-familja u mal-priġunier permezz ta' terapija speċjalizzata, professjonali, biex il-difetti li kien hemm fl-istruttura ta' dik il-familja insowwuhom. Bit-tama li ma jdumx wisq wara li joħroġ mill-ħabs li jerġgħu jkunu flimkien. Il-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon qal li dan il-Gvern verament jemmen fil-potenzjal ta' kull persuna, irrispettivament mill-passat u l-istorja tagħha. U ftehim fejn qed nuru verament li nemmnu f'kulħadd, mhux kwestjoni ta' numri biss, li kulħadd għandu kollu tieni ċans, li kulħadd għandu jkollu opportunità li jiżviluppa l-potenzjal tiegħu. U f'dan il-każ allura mhux biss inkunu soċjetà inklusiva ma nkunu wkoll soċjetà li temmen fil-ġustizzja soċjali.